fil-bidu tal-Quddisa xelna x-xema llum biex ngħidu li Ġesu id-dawl tagħna. Imma dan hu sempliċement sinjal li aħna tallimnieh bl-amment li Ġesu huwa d-dawl tagħna. Hija xi ħaġa li tant drajna ngħidu li lanqas impoġġu dubju fuqha, imma kif Ġesu huwa d-dawl tiegħi? Huwa veru d-dawl tiegħi jew sempliċement ngħidu għax nisemgħuha? Ek naħseb li għandna dritt nistaqsu għax l-intelligenza tagħna titlobna biex kull ma ngħidu kull ma nagħmlu nitolbu naraw li jkun fih sens. Dak li jkun bla sens inħalluh normalment, ma nibqgħux nagħmluh. Jekk ma nagħtux sens, normalment bil-mod il-mod nitilquh u nispiċċaw li jiġrilna wkoll nibdew ngħidu malfejn tibqa' temmen. Jekk ma ntuħx sens dak li ngħidu dak li nagħmlu. Ġesu huwa verament id-dawl tagħna u dan jurjulna il-Vanġelu tal-lum. Jekk innotajtu, forsi għadha tidwi f'widnejkom il-kelma liġi. Smajnija almenu 5 darbiet fil-Vanġelu tal-lum, il-kelma liġi. Issa din il-kelma liġi mhix tant il-liġi, ir-regola, il-kmandamenti, ma il-kelma talla. Din il-kelma talla. Allot, meta jgħidu liġi, meta jgħidu it-toraħ, hija traduzzjoni tal-kelma toraħ, qegħdin jifhmu l-kelma talla. U Ġuseppe u Marja jimxu skont din il-kelma talla, kontinwament jimxu skont din il-kelma talla. Għax għalihom il-kelma talla ej fanal, ej dawl li turihom il-pass li jmiss, x'pass iridu jieħdu fil-ħajja tagħhom. U fost l-oħrajn din il-kelma talla, din il-liġi lil Ġuseppe u lil Marja waslithom fit-Tempju ta' Ġerusalem biex jagħmlu dan il-ġest sempliċi li aħna minn jaf kemm il-darba smajnieh u forsi għamilnieh ma' trabi tagħna il-ġest tal-preżentazzjoni. Xiġifieri mmorru nippreżentaw it-tarbija tagħna ta' Pinu ħafna drabi. Jew nippreżentaw it-tarbija tagħna lill-qalb ta' Ġesu, jew nippreżentaw it-tarbija tagħna lil Madonna. Xiġifieri tippreżenta t-tarbija. Aħna nifhmuha b'mod ħafna differenti minn kif kienu jifhmu għall-Lowt. Il-Lowt kienu jifhmu xi ħaġa verament sabiħa u vera. Meta l-Lowt kienu jmorru fit-Tempju ta' Ġerusalem jippreżentaw it-tarbija tagħhom, huma kienu jifhmu l-ewwel qabel kollox illi lill-Alla qegħdin jgħidulu fit-Tempju tiegħu aħna nafu li din it-tarbija mhix tagħna, imma din it-tarbija rigal tiegħek tajtilna jint. U għalhekk qegħdin nippreżentaw ilek għax nafu li dejn mhijiex biss frott li mħabba ta' bejnietna, tiegħi u tar-raġel jew tiegħi u tal-mara, imma fuq kollox l-ewwel qabel kollox don tiegħek, rigal tiegħek. Aħna meta mmorru ta' Pinu nippreżentaw it-trabi tagħna ħafna drabi immorru fejn il-Madonna u ngħidu l-isma' qis li tieħu ħsieba, ħażin għalik jekk ma tieħux ħsieba, insomma ma ngħidulix hekk imma kważi. Kważi li l-Madonna rridu nġibuha tagħmel dak li rridu aħna, dak li nixtiequ aħna. Waqt illi fl-Antik Testament il-Lut kienu jmorru, u allura Ġuseppe u Marija, imorru fit-Tempju ta' Ġerusalem biex jgħidu li din tiegħek issa mhix tagħna. Ma nafx tiftakrux, Anna u Samuel. Fil-Vanġelu tal-lum għandna lil Anna u lil Xmun. Shmuel bil-ludi. U Xmun huma l-istess isem. Il-kelma l-isem ifisser Alla jisma. Alla jisma. Jekk tiftakru meta Anna fl-Antik Testament, Anna kienet mara li ma stax ikollha tfal, kellha din it-tarbija Samuel, meta kellha din it-tarbija mbagħad ħaditha fit-Tempju lil Samuel kien għadu żgħir u ħallietu fit-Tempju għax qaltlu lil-lejli lil-qassejs jien it-tarbija naf li mhix tiegħi u ma ridtix għalija it-tarbija, imma ridta għalija nfisha, għat-tarbija nfisha. Ara x'qabża, ara x'maturità, ara x'intelliġenza tahom u kemm għandna bżonn aħna nikbru fil-maturità tagħna fir-relazzjoni tagħna mat-tfal tagħna. Dawk huma tagħna ma sa ċertu punt, tagħna ta' biċċajt. Tagħna ta' biċċajt. Ara kemm il-kelma talla tagħti dawl allura verament fuq il-ħajja tagħna. It-tfal tagħna mhumiex proprjetà tagħna, tant mhumiex proprjetà tagħna li aħna nafu li qatt ma jiġu preċis kif iriduhom aħna. Hekk jew le. It-tarbija tal-ħolm, it-tarbija li noħolmu bija, qatt mi tarbija reali, qatt mi tarbija li tiġi mbagħad fil-fatt. Ma nafx tkun qed timmaġina ċertu affarijiet li mbagħad fir-realtà ma jiġrowx.
Forsi qatt ma timmaġina li se tagħmel xi 3 xhur jew xi 4 xhur bil-lejl tippassiġġa ma torqodx. Qatt ma tkun ħlimta dik qabel. Laqas qatt. Tkun ħabtet ma' moħħok ma tkunx ħlomta dik. Dak li jiġri, it-tarbija tal-ħolm qatt mi t-tarbija reali. U dan jurina li mhix it-tfal tagħna mhumiex proprjetà tagħna. Meta jikbru tfal, mod speċjali fl-adolescenza, u jibdew imeruna u jgħidulna le, u jibdew jagħmlu dak li aħna ma rridux li huma jagħmlu, jew ma jagħmlux dak li aħna rriduhom jagħmlu, nibdew nindunaw li t-tfal mhumiex tagħna. It-tfal mhumiex huma tagħna mhumiex tagħna. Dan kollu jurina il-verità ta' dak li ġara fil-Vanġelu tal-lum, il-preżentazzjoni. It-tfal huma l-ewwel qabel kollox don ta' Alla, rigal ta' Alla. Interessanti immens għaliex għax dan tgħidulna l-kelma t'Alla. Il-kelma t'Alla tagħti dawl fuq il-ħajja tagħna. Allura dik ix-xema li xelna fil-bidu aħna li Ġesu għad-dawl tagħna, li l-kelma t'Alla jid-dawl tagħna, fiha verità, fiha verità. Jekk aħna ma nħallux li nfusna niddawlu minn dan id-dawl, nispiċċaw kontinwament f'konflitt ma' wliedna, ngħixu frustrati, imdejqin għax it-tfal tagħna m'għamlux dak li nixtiequ aħna jew dak li rridu aħna, għax m'għadhomx jiġu kniesa kif nixtiequ aħna, għax m'għadhomx jemmnu jew jitolbu kif irridu aħna, ngħixu frustrati. Frustrati. Walla ma jridx li aħna ngħixu frustrati. Għaliex? Għax dawk it-tfal huma rigal tiegħu, ma don tiegħu l-ewwel qabel kollox, huma ħolqien tiegħu l-ewwel qabel kollox. Interessanti l-Vanġelu għax verament jagħti dawl fuq ħajjitna. Għandna żewġ anzjani, għexu l-ħajja dawn it-tnejn li huma, Xmon u Anna. L-anzjan fl-iskrittura huwa differenti ħafna minn kif nifhmu aħna llum. Aħna fil-perċezzjoni tagħna sfortunatament għandna idea tal-anzjan ta' xi ħadd li m'għadux jipproduċi fis-soċjetà, ta' xi ħadd li issa postu hu li joqgħod bil-qiegħda u jistenna li jasal il-mument. Fl-iskrittura, fl-Antik Testament, mod speċjali, imma anki fil-Ġdid Testament, il-Vanġelu li qrajna, l-anzjan kellu rwol l-iktar importanti. Tant kellu rwol importanti l-anzjan li l-kelma presbiteru, il-kelma assejs, tfisser anzjan. Anzjan, għaliex? Għax l-anzjanu dak l-iktar li għandu l-esperjenza. L-anzjanu dak l-iktar li jaf. L-anzjanu dak l-iktar li għadda minn ġrajiet fil-ħajja. Aħna l-lum sfortunatament għanna idea totalment differenti. L-anzjani ħafna drabi ma natuhomx il-rispett li jistħoqilhom. Hekk jew le, hija l-verità jew le. Mhux mill-ġdejt hawnhekk il-Vanġelu jidħol f'dawl għalina, mhux dik ix-xema li aħna nġorru Ġesu Kristu huwa dawl għalina biex nittrattaw lil dawn il-persuni b'dinjità, b'rispett, b'qima, b'qima, b'qima. Ma ninsewx li dak li aħna u dak li għandna nafuh lilu, nafuh lil dawk ta' qabilna, nafuh lis-sagrifiċi tagħhom, lid-dbatijiet tagħhom. Interessanti l-Vanġelu kemm jagħti dawl veru fuq il-ħajja. Interessanti kemm dik ix-xema li xelna fil-bidu li hija Ġesu Kristu, jekk aħna nżommuha magħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum, tista' ddawwal kull esperjenza, kull deċiżjoni li aħna rridu nagħmlu, kull ġrajja li tiġrilna. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu, kemm hu tassew dawl għal-ġnus kif jgħid Xmon. Mela dawn kellhom esperjenza twila l-anzjan. U x'jagħmel Xmon? Interessanti ħafna. Dan il-verb sabiħ jaqbad lil Ġesu fuq dirajh, jaqbad din it-tarbija fuq dirajh. Hija xi ħaġa li rridu nagħmlu aħna kollha kemm aħna fl-istorja ta' ħajjitna. Naqbdu lil Ġesu f'dirajna. Ġesu jkun parti minna, isir parti mill-esperjenza tal-ħajja tagħna. Din ifisser taqbad lil Ġesu fuq dirajk. Għaliex? Għax Xmon li żgur kien miżżewweġ bħala ludi, żgur, il-logħ tal-jom kienet tkun disgrazzja li kieku ma jiżżewġux. Xmon li żgur li jgħix ħafna esperjenzi ma' wliedu mal-mara tiegħu, esperjenzi tal-ħajja, fl-aħħar mill-aħħar l-iktar ħaġa importanti għalih kienet li jiltaqa' ma' dan Ġesu. Tant li qal fl-aħħar issa Osejt, tista' tħalli lil qaddej tiegħek imur fi-stim skont kelmtek. U dik il-kelma tħalli hi proprju tħalli tħoll. Bħalli kieku Xmon iħossu marbut fil-ħajja u qed jitlob lil Alla biex iħollu. Tħalli. Ja kelma li tfisser litteralment tħoll, ħollni minn dan il-jasar. Issa verament jien ġejt maħlul, issa verament jien liberu, jien ħieles għax iltqajt mad-dawl ma' Ġesu. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Meta aħna nifhmu l-verità
ta' dak li aħna nemnu, il-verità ta' dak li aħna nagħmlu. Nibdew ngħidu, le ma tistax tgħix mod ieħor. Ma tistax tkun mod ieħor il-ħajja. Dan hu l-aħjar, dan hu l-isbaħ, dan hu l-iktar tajjeb. Anna, interessanti l-Vanġelu jiddeskrivi lil Anna mara miż-żewġa għal 7 snin, imbagħad romlot. Ma nafx, forsi Salluqa ma rifittex f'xi arkivju tal-istorja biex ikun jaf ħafna fuq din il-persuna. Imbagħad għamlet 84 sena. Sa 84 sena jgħid Salluqa titlob fit-tempju, tgħaddi l-ħin kollu tagħha fit-tempju. X'jiġifieri 7 snin miż-żewġa? Imbagħad romlot. 7 snin miż-żewġa jfisser din il-mara kellha żwieġ perfett, il-numru 7 l-Iskrittura, ma ninsewx li jfakkarna dejjem fis-7 tiem tal-ħolqien, il-perfezzjoni, il-milja. Dik kellha żwieġ perfett. Imma fl-istess ħin din il-mara qed jgħidilna Salluqa romlot. Fi kliem ieħor, tkun miżżewweġ ikollok min iħobbok. Tkun imdawwar bit-tfal, imdawwar b'raġel jew mara li jqimgħuk, li jirrispettawk, li jagħtuk kull ma trid inti, imma ġo qalbek inti tibqa' armel, tibqa' armla. Aħna nibqgħu void kbir ġo fina, bi question mark enormi ġo fina, b'xewqa kbira ġo fina li tixtieq li timtela biss b'Ġesu. B'Ġesu. Hemm post fil-qalb tagħna u kbir dan il-post. Hemm vojt fil-qalb tagħna u kbir dan il-vojt li jista' jimlih biss Ġesu meta niltaqgħu tassew miegħu. Dan hu s-sinifikat 7 snin miż-żewġa u romlot. Imbagħad 84 sena, il-numru 84 huwa l-multiplikazzjoni ta' 7 għal 12. 7 numru perfett, 12 it-tribujiet ta' Iżrael. Serħu raskom li dan li kellu f'rasu Luqa u jikteb il-Vanġelu. Il-Vanġelu miktub breqqa u b'dettalji kbar. Qed jgħidilna li l-milja tal-istennija, il-milja tal-poplu ta' Iżrael kemm kien ilu jistenna. Il-milja u biss Ġesu. Ġesu. Il-milja tal-istennijiet tagħna kemm nippruvaw nissodisfaw ix-xewqat tagħna b'ħafna ħidma, b'ħafna stinku, issa nibnilaw, imbagħad nissellef hemm, imbagħad nagħmel hekk, imbagħad nixtri dik, imbagħad u nibqgħu niġru wara xi ħaġa li ma nafux x'inhi. Huwa Ġesu. Il-milja tal-istennija tagħna huwa Ġesu. Din il-mara tmur fit-tempju u mhux biss tfaħħar lil Alla, imma hi wkoll tgħid lil dawk li tiltaqa' magħhom xi ġrala. Tgħid lil dawk li tiltaqa' magħhom il-laqa dwar il-laqa tagħha mal-persuna ta' Ġesu. Din il-vista pastorali mejxajr kif qal kappellan fil-bidu, it-tisħieħ tagħna fil-fidi. Jalla Ġesu. Il-qalb ta' Ġesu mod speċjali li intom ħriġtu barra llum biex tipproteġi, biex tħares din il-ġimgħa ta' żjara pastorali, biex tħares lilkom f'din is-sena ċentinarja, f'din is-sena importanti tal-enċiklika tal-Papa, enċiklika verament sabiħa dwar il-qalb ta' Ġesu. F'din is-sena tal-vista pastorali, jalla Ġesu il-qalb tiegħu ikun verament id-dawl ix-xema li aħna nimxu bija mhux biss illum lejn ta' frar, imma matul ħajjitna kollha, f'moħħna u f'qalbna.